Partit Laburista fil-Gvern jibqa' kompetenti u kredibbli fil-qasam tax-xogħol. Dan kien is-sentiment li ħareġ minn konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista indirizzata mill-kandidati Laburisti Andy Ellul, Joseph Buġejja u Lisa Kassar-Shaw. Is-Segretarju Parlamentari Andy Ellul spjega kif fl-aħħar snin Gvern Laburista daħħal fis-seħħ ħemel ta' miżuri pożittivi għal ħaddiema frott il-ħidma tal-istess Gvern li dejjem kien tarka għal ħaddiema Maltin u Għawċin. Semma żieda fil-pagi tal-ħaddiema li Equal Pay for Equal Work, żieda fil-lif urġenti tal-familja u pieni aktar ħorox għal min jinqabad jikser il-liġijiet tal-post tax-xogħol fost ħafna oħrajn. Ellul spjega kif bil-manifest elettorali Int Malta, il-Partit Laburista fil-Gvern se jkompli joħloq il-ġid u joffri iżjed ċertezza u stabilità. Ġala darba l-Partit Laburista jingħata l-fiduċja mill-poplu, se nkunu qed naraw iżjed titjib fil-pagi u l-kundizzjonijiet tax-xogħol, anke permezz tas-super bonus ta' €1000 lil ħaddiema. Se nagħtu l-aqwa bidu għaż-żgħażagħ li jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Dawn iż-żgħażagħ se jkunu eżenti milli iħallsu t-taxxa ta' dħul fuq l-ewwel €30,000 kull sena għall-ewwel 3 snin tagħhom fid-dinja tax-xogħol. B'hekk iż-żgħażagħ se jifdallhom sa massimu ta' €12,300 fil-but li jistgħu jużawhom f'dan il-mument tant importanti għal ħajjithom. Brabta mal-opportunitajiet tax-xogħol il-kandidat Laburista Joseph Buġejja spjega kif l-ekonomija ta' pajjiżna mill-aħħar Gvern Nazzjonalista inbidlet drastikament. Fejn qabel kien hawn ma' 7,000 persuna bla xogħol, illum il-ġurnata Gvern Laburista iħares lejn l-ammont ta' xogħlijiet li wieħed jista' jagħmel. U sħaq kif id-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u l-Impjiegi se tinbidel f'awtorità sabiex tkompli tħares id-daqs tas-suq tax-xogħol. Buġejja għamel referenza għal loti ta' €500 fis-sena lil dawk li għalqu l-61 sena u jibqgħu jaħdmu, sens ta' ringrazzjament u rikonoxximent għall-impenn tagħhom lejn is-soċjetà. U semma wkoll kif il-manifest jipproponi li flimkien mal-korpi kostitwiti jinħoloq grupp ta' trainers li jkunu disponibbli biex jagħti t-taħriġ meħtieġa lil ħaddiema f'negozji differenti. Irridu li l-ħaddiema fin-negozji żgħar u medji ikollhom l-istess opportunitajiet li jkollhom ħaddiema li jaħdmu f'intrapriżi ħafna ikbar. Narfu wkoll li n-numru ta' employers isibu diffikultajiet biex isibu min ħarreġ. Se naħdmu mal-korpi kostitwiti sabiex jinħoloq grupp ta' trainers, inkluż trainers barranin li jkunu disponibbli biex jagħti taħriġ lil ħaddiema ta' negozji żgħar medji differenti. Il-kandidata Laburista Lisa Kassar-Shaw stqarret li se tkompli l-ħidma favur is-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol anke permezz ta' inċentivi ġodda mill-Partit Laburista. Fosthom hemm dik li tiġi aġġornata l-liġi tax-xogħol biex ikomplu jiġu mħarsa id-drittijiet tal-ħaddiema li jużaw remote working jew arranġamenti oħra prattiċi. Kassar-Shaw elenkat li se jiġu introdotti miżuri amministrattivi sabiex jipprevenu l-istress u l-ansjetà fuq il-ħaddiema fuq il-post tax-xogħol. Se nintroduċu politiki u skemi ta' appoġġ li jindirizzaw ir-riski psikosoċjali fuq il-post tax-xogħol. Fosthom sistemi ta' interventi bikrija. B'hekk Gvern Laburista filwaqt li jara fl-isfidi li jġibu magħhom problemi psikosoċjali tal-ħaddiema qiegħed jara li jdaħħal miżuri proattivi